Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Insejħu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Eżis semmija, illum se niltaqgħu ma' personaġġ bibliku ġdid. Personaġġ interessanti ħafna wkoll bħalma kienu Ġosuè u Elija. Personaġġ li kollox marlu ħażin u minkejja dan, jiġifieri, jispiċċa jgħid lil-Ħutu God planted it for good. Ġenesi kapitlu 50 vers 20. Bil-mat li bidluha xi ftit tgħid Alla biddel id-deni fġid. Kien jismu Giuseppi. Iva se nitkellmu fuq Giuseppi l-ewwel iben ta' Ġakob u Rakel. Però qabel xtaqt nibda minn storja li jħobbu jirrakkuntaw l-Arab. Hija storja Arbija, hija storja interessanti ħafna. Darba kien hemm wieħed raġel li kien jismu pessimizmu, li dan kien tant ċieħ li lanqas kien jiftakar meta kien żagħżugħ u forsi qatt ma kien żagħżugħ. Għalkemm kien ilu jgħix ħafna żmien kien għadu ma tallimx jgħix. U billi kien għadu ma tallimx jgħix lanqas kien jista' jirnexxielu jmut. Ma kellux tama fil-ħajja, ma kellux tiġrib, ma kienx jaf la jibki u lanqas jitħaq. Ma kien hemm xejn fid-dinja li seta' jiniktu jew seta' jagħġbu. Kien jgħaddi l-ġranet kollha bil-qiegħda fuq l-għadba tal-bieb, iħares bajnejn indifferenti lejn is-sema. Xi minn daqqiet xi ħadd kien jieqaf ħalli jistaqsih xi parir, billi kien xi in-nies kienu jaħsbuh għaref ħafna, u allura kienu jippruvaw jieħdu xi parir mill-esperjenza tiegħu. Iż-żgħażagħ kienu jistaqsuh, x'għandna nagħmlu ħalli niksbu l-ferħ, u dan ir-raġel il-pessimizmu kien jgħidilhom il-ferħ huwa invenzjoni tal-boloħ. Kienu jgħaddu anke nies li xtaqgħu jagħmlu xi ħaġa tal-ġid għall-oħrajn u kienu jgħidulu x'għandna nagħmlu, kif nistgħu hekk nissagrifikaw lilna nfusna ħalli ngħinu lill-oħrajn. Huwa kien iweġġibhom min jissagrifika ruħu għall-umanità huwa miġnun. X'nistgħu nagħmlu ħalli nindirizzaw lil uliedna fuq it-triq tat-tajjeb kienu jistaqsu l-missirijiet u l-ommijiet. L-ulied huma srieb kienu jwieġeb ix-xieħ, minnhom ma tistenna xejn ħlief gdiem velenus. Kienu jgħaddu l-artisti, l-poeti, ekku dawk li jixtiequ joħolqu xi ħaġa. Għallimna nesprimu din ix-xewqa, dan il-ħolm, dawn il-proġetti li aħna għandna ġewwa fina, li għandna ġewwa qalbna. Aħjar talqu ħalqkom u ma tgħidu xejn u ma tagħmlu xejn, kien jgħidilhom. Fl-aħħar Alla iddeċida li jagħmel xi ħaġa ma' dan ir-raġel, għax il-pessimizmu bil-mod il-mod kien qed jinxtered. U Alla ħaseb bejn u bejn ruħ qal, naħseb miskin dan ir-raġel lilu ħadd qatt ma taħ bewsa. Allura sejjaħ lil wieħed tifel u qallu, ara qed tarah lil dak ir-raġel xi hemmhekk? Iva qed narah. Mur u għati bewsa lil dak ir-raġel xieħ. U mill-ewwel it-tifel obda, mar ijadrijaw madwar onqu u faqqalu bewsa kbira fuq wiċċu mimli tikmix. Dan ir-raġel xieħ baqa' mbellaħ. Iva, u li qatt ma kien jistaġeb minn xejn tbellaħ. Tassew lilu ħadd qatt ma kien taħ bewsa. U hekk il-pessimizmu għall-ewwel darba fetaħ għajnejh għall-ħajja u seta' jmut jitbissem lil dak it-tifel li kien biesu. Ekku,
bewsa li fetħet għajnejn il-pessimizmu. Eżis semmija, il-fidi propja hija din il-bewsa. Il-fidi hija din il-bewsa, xi ġifieri? Il-fidi ittik il-kapaċità li taħseb dejjem tajjeb fuq Alla, li taħseb dejjem fuq Alla anki meta l-ġrajiet huma ostili għalik, anki meta jiġri xi ħaġa fil-familja li lilek tniktek immens u tweġġek. Ma tiddubitax minnu quddiem il-ġrajiet ostili tal-ħajja, palma jgħid il-ktieb tal-Proverbi kapitlu 29. Il-ħajja tal-bniedem imexxija il-mulej. U kif jista' l-bniedem jifhem it-traqat tiegħu? Il-ħajja tal-bniedem imexxija l-mulej. Din hija l-fidi, din il-konvinzjoni, din l-awareness nsejħilha jiena, għax mhux konvinzjoni biss tal-moħħ, imma awareness biex ngħidlek tal-persuna kollha. Il-ħajja tal-bniedem imexxija il-mulej. U allura kif jista' l-bniedem jifhem it-triqat tiegħu? Ħafna qaddisin jgħiduha b'mod speċjali, Alla jaf kollox, Alla jista' kollox, Alla jħobb kollox. Jiġifieri Alla għandu irriedni fideh u Alla li jħobbni. Jiġifieri la darba għandu rriedni fideh sa jdawwar kollox favuri għax jiena il-maħbub, il-maħbuba ta' Alla. Inti qed tisma', inti l-maħbub, il-maħbuba ta' Alla. Il-pjanijiet li jfasslilna Alla huma intelligenti ħafna aktar minn dawk li nfasslu aħna. Alla dejjem jaħdem favuri. Din hija l-fidi. U dan huwa propju Giuseppi bħalma se naraw. Giuseppi dan ir-raġel li kollox marlu ħażin jekk nitkellmu umanament. Però jekk nitkellmu divinament kollox marlu tajjeb. Jalla, il-mulej jagħtina in-nuċċali tiegħu. L-istorja tiegħu tibda f'Ġenesi kapitlu 37 u jidher meta kellu 17-il sena. Sintendi qabel jgħidilna li kien twieled, Ġenesi 30 vers 22 jgħidilna u Alla ftakar frakel u semaħħa u fetħilha ġufa u tqalet u wildet tifel. U qalet, neħħili għajbi minn fuqi Alla. U dan it-tifel semmitu Giuseppi. Ġenesi 30, vers 22 mela, hawn jissemma twelid. Però mbagħad l-istorja vera tiegħu tibda Ġenesi 37. Għandu 17-il sena, ġuvni intelligenti ħafna, ommu Rakele issa mejta, f'dawn 17-il sena għadda ħajja imqalba ħafna Giuseppi. Ra l-missieru jaħrab minn Ġakob minant Laban. Kien hemm biża' naturalment li ħassa wkoll ta' tifel żgħir li kien minħabba Eżaw ħu Ġakob. Tafu li Eżaw qatt ma ħafira lil Ġakob tal-li huwa kien qarraq bih. U naturalment anki jiftakar ix-xena meta darba missieru ġilura itzappa għax kien iġġielet ma' Alla. Ġifieri kellu ħajja tqila mhux ħażin dan Giuseppi. Dawn huma fatti li jimmarkawlu lil ħajtu lil Giuseppi, bħalma huma fatti anki li jimmarkaw lil ħajja tiegħek. Dak li ġralek meta inti kont żgħira huma fatti determinanti li forsi nsejthom, wis probabbli nsejthom, però li qegħdin hemmhekk u jimmarkawlek in-nuċċali li tilbes lejn il-ħajja. Jimmarkawlek ħafna mill-atteġġjamenti tiegħek. U għalhekk huwa importanti li aħna nadru ħafna lilna nfusna u lill-oħrajn. Għaliex? Għaliex ħafna drabi l-oħrajn jgħaddu minn esperjenzi li jipprovokaw ħafna feriti. Immaġinaw pereżempju dik it-tifla ta' 11-il sena fad veru li ġara ftit ilu li rat lil missiera joqtol lill-omma. Din it-tifla tibqa' traumatizzata ħajjita kollha. Hija xena li ma tistax tinsa. Jiġi l-istess il dawk il-persuni li jkunu abbużati, dawn il-persuni psikikament ikunu mxaqqin. Issa meta dawn jaġixxu b'mod aggressiv, aħna narawhom koroħ, però aħna nkunu qed naraw biss il-qoxxa ta' barra. Din hija importanti ħafna, Għalhekk Ġesu Kristu jgħid, qatt tiġġudika, imma skuża dejjem.
jien ma nafx liħor minn xi xadda, ma nafx is-sitwazzjoni tal-ieħor, qatt ma nafa, lanqasu ħafna drabi ma jafa x'insija, però l-affarijiet jibqgħu hemmhekk. Il-fatti li jiġru meta nkunu żgħar ekku jimmarkaw il-ħajja tagħna. Giuseppe mill-ewwel insibuh f'tiġrib. Fil-fatt se nsibu sensiela ta' tiġrib fil-ħajja ta' Giuseppe. L-ewwel tiġrib li għaddi minnu u tiġrib ikkaġunat mill-oħrajn. Tiġrib number 1 huwa it-tiġrib ikkaġunat minn Ħutu, ikkaġunat mill-oħrajn mill-lejra ta' Ħutu. Din l-istorja ta' fuqha intom, dan il-ħolm tiegħu, dan kien bniedem li joħlom, għandu ħolm interessanti ħafna ġifieri, huwa dejjem fin-nofs, huwa li huwa x-xemx. Barra minn hekk, missieru kien jippreferih. Iżrael kien iħobb lil Giuseppe aktar minn Ħutu kollha għax kien twelidlu fix-xjuħitu. U allura x'jiġri? Jiġri li din il-preferenza ta' missieru tqanqal lejra ta' Ħutu. Ġenesi 37 vers 4 jgħidilna: u Ħutu ntebħu li missierhom kien iħobbu iktar minnhom kollha u saru joboduh u ma kellhomx ħila jkellmuh bisliem. Ejra. Lejra eżis semmija hija l-erq ta' ħafna nkwiet bejnietna. Lejra tafu x'inhi? Lejra tfisser tħares lejn ir-rigali tal-oħra u tixxenna għalihom inti u tibda minflok li tħares lejn ir-rigali li Alla ta' lilek li huma differenti mir-rigali li ta' lill-oħra, tibda tixxenna inti għal-rigali li Alla ta' lila. U tibda tirrabja għax Alla ma għamilx tajjeb l-affarijiet u tibda tirrabja ma' uħtok li Alla milni tajba fil-mużika u lila għamela tajba biex issajjar. Minflok ma ngħidlu grazzi mulej tal-li tajtni t-talent tal-mużika, nibda nejra l-oħra, għaliex l-oħra brava, għaliex l-oħra taqra żewġ faċċati u tiskanta, kapaċi tgħidhomlok ekku bl-amment. Lejra dejjem hekk. Lejra tfisser li tħares lejn ir-rigali tal-oħrajn mingħajr ma tħares lejn tiegħek u tixxenna għalihom u tiġġudika lill-oħrajn. Għax Alla lil kull waħda minna ta' ir-rigali tiegħu. Jien forsi kapaċi nitkellem, però tgħidlix imbagħad biex naħsel il-ħwejjeġ. Jiena forsi naf nagħllem u lilek tak ir-rigali ta' fis-sajjar li għandek ċertu sens ta' attività, ċertu sensibilità li kapaċi tħaddem computer. Però jiena newden għax jien m'għandix dik, m'għandix l-oħra. Lejra. Evitawha eżis semmija. San Ġagbu f'kapitlu 3 vers 16 jgħidilna li lejra kapaċi teqret il-paċi u ġib l-inkwiet. Fejn hemm lejra u l-ġlied hemm issib it-taqlib u kull xorta ta' ħażen. Lejra ġib ħafna nkwiet, imma lejra dejjem taqa' fuq min jaqlaħħa, min jgħir u sejbati, anki jekk naturalment jipprovoka ħafna uġieħ fl-ieħor. Ara x'ġara f'Ħu Giuseppe. Ħasbu li ħelsu minn problema u l-problema aktar ġabitilhom inkwiet. Dak li jgħid il-ktieb tan-Numri kapitlu 32. Kunu għafu li l-kastig ta' dnubietkom għad jilħaqkom. Mela l-ewwel tiġrib huwa propju it-tiġrib ikkaġunat mill-oħrajn. Infatti Ħutu għax jgħiru għalih x'jagħmlu. Jaqbdu u jarmuh ġewwa bir. Vers 22, dejjem kapitlu 37. Naqraw u malli Giuseppe wasal ħdejn Ħutu, neżżawh mill-libsa li kellu fuqu, il-libsa bil-kmiem twal li kien taħ missieru u qabduh u xeħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. U danu t-tiġrib. Din hija t-tentazzjoni, tiġrib iktar milli tentazzjoni. Tiġrib provokat mill-lejra, provokat mill-oħrajn. U anki aħna fil-ħajja tagħna jista' jkollna dan it-tiġrib, tiġrib provokat mill-oħrajn, għax l-oħrajn jgħiru għalija, jew għax l-oħrajn lili jagħmluli xi ħaġa li tweġġani. Tista' tkun kelma tal-ġara li lili tqedni fi kriżi, li lili iġġalni mbagħti immens. Tista' tkun ħarsa kera ta' xi ħadd li lili ekku
tkissirni minn ġewwa. L-uġieħ, it-tiġrib li jikkaġunawh l-oħrajn. Importanti ħafna li aħna nkunu nafu kif għandna nirreaġixxu quddiem dan it-tiġrib hux veru. U hawnhekk fejn tidħol il-kelma tal-Alla semmija. L-ewwel nett iridu niftakru f'kuntest ġenerali li l-fidi hija taqbida. Hemm Alla minn naħa waħda li jinteressah li l-unika interess tiegħu hu li jarani ferħana, l-uniku interess tiegħu hu li jarani kuntenta. U hemm min naħa l-oħra x-xitan li l-uniku interess tiegħu hu li jarani mdejqa, li jarani neqret. U għalhekk meta teqret, meta tkun imdejqa, tkun ħafna fidejn ix-xitan. Però x'inhija l-fidi? Il-fidi hija dik il-konvinzjoni, dik l-awareness li Alla kapaċi ibiddel id-deni li jġibilna x-xitan f'ġid. Dak li jgħid San Pawl ir-Rumani, kapitlu 8. Alla kollox jaħdem għal-ġid ma' dawk li jħobbuh. Eżis semmija, ejjew permezz din is-silta mużikali namlu tarba ħerqana lil dan Alla li hu mħabba, persważi li se jisma' dak li ser ngħidulu. Għalikom is-silta, Take my hand, precious Lord. When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. My work is all done, and my race here is run. Let me see by the light thou hast shone, that fair city so bright, where the Lamb is the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. Eżis semmija, tajjeb nifmu li x-xitan ħafna drabi jinqeda bl-oħrajn ħalli lilna jaddina mit-tiġrib, ħalli lilna jatina żgambetta, ħalli lilna ikissirna. Imma dak li aħna rridu niftakru dejjem ekku issa ir-reazzjoni tagħna. Rridu niftakru li quddiem it-tiġrib li jikkaġunawh l-oħrajn li jġibu x-xitan dawn qatt ma jistgħu jagħmlu pass iktar minn dak li jippermetti Alla. Għalhekk jiena nista' ngħix moħħi mistrieħ, anki jekk l-oħrajn huma arroganti ħafna, anki jekk l-oħrajn jaħsbu li se jilħqu s-seba' sema. Le, ma jistgħux jagħmlu pass iktar minn dak li Alla jippermettilhom. Għandna eżempju klassiku fil-ktieb ta' Ġob. Tafu kif tibda l-istorja ta' Ġob. Alla li qiegħed bil-qiegħda fuq it-tronu jiġi x-xitan. Għax Alla kuljum jiltaqa' max-xitan jgħidlu minn fejn ġej Alla lix-xitan. Jgħidlu ġej minn dawra mad-dinja. U fejn kont jgħidlu fejn mort. Allu mort indur mad-dinja.
u Alla kollu kuntent jgħidlu, rajtu li l-qaddej tiegħi Ġob, għax Alla kien kuntent ħafna f'Ġob. U xitin jgħidlu iva rajtu, u Alla jgħidlu xidillek buli dak hux. Jgħidlu buli mhux bil-fors, jekk inti tajtu dak kollu li kellu bżonn, mhux bil-fors jirringrazzjak. Jgħidlu mislu l-ġidu u tara kif jisħtek. U Alla jagħti permess lix-xitan jgħidlu missu fil-ġid tiegħu, missu fil-familja tiegħu, però lilu tmissux. U x-xitan bħalma tafu jeqret il-familja tiegħu u jeqret il-ġid tiegħu. Billi Ġob ma jirrabjax, ix-xitan jerġa' jmur quddiem Alla u Alla jgħidlu, orrajt kelli raġun, Buli mhux kif qed int li dejjem moħħok li taħseb ħażin fuliedi. Ix-xitan jgħidlu, da żgur int ma missejtux, mislilu, misli l-ġismu. U Alla jgħidlu orrajt, intik il-permess, misli l-ġismu, però toqtlux. Araw daqsxejn ix-xitan ġifieri. Huwa bħal tifel żgħir li jkun fil-klassi li biex joħroġ biex imur toilet jgħid, may I be excused, miss? Ix-xitan l-istess. Ix-xitan irid jistaqsi lil Alla, may I be excused? Ix-xitan huwa l-kelb ta' Alla ġifieri, huwa Alla li jrid itih ir-riedni. Ma jistax jaqbad u jagħmel l-affarijiet minn rajh. Ix-xitan ġifieri kuljum irid imur għand Alla u jgħidlu, isma' llum nista' nattakka lil Sister Teresa. U Alla l-ewwel ħaġa li jgħidlu, bil-mod, senna daqsxejn ħanara llum kif inhi. Ħanara kif qamet Sister Teresa. U jittawwal u jgħidlu, okay, fiex se tittantallu? Irrid jitlob il-permess. Jgħid ix-xitan, ara, illum irrid nattakka fir-rabja. Fir-rabja? Ħanara daqsxejn le, aħjar le llum ir-rabja. Illum raqdet ħażin, kellha ħafna ħolm ikraħ. Le aħjar le llum. Nista' nattakka fil-gula, il-koka sajjar tajjeb nista'? Iva, fil-gula tista', hekk jew hekk isserraħ moħħa li qed tirqaq. Hekk u hekk semmija, x'irrid ngħid hawnhekk? Irrid ngħid li x-xitan qabel ma jiġi biex imissna bil-fors irid jitlob permezz minn Alla. U Alla jrid jara l-ewwel is-saħħa li jiena għandi, irid jara kemm għandi anġli madwari bħalissa, kemm nies ġifieri li jistgħu jgħinuni. Irid iqiegħed fil-miżien is-saħħa tiegħi, irid iqiegħed fil-miżien l-anġli li hemm madwari bħalissa. Imbagħad, meta jara li jien għandi biżżejjed enerġija, biżżejjed għajnuna ta' anġli, allura imbagħad jibagħtu lix-xitan. Jiġifieri tinkwitawx, Alla saħansitra juża l-edewwa tagħna ħalli jmexxi l-pjan tiegħu favurna, bħalma se naraw. Anki l-edewwa tagħna imexxihom favurna Alla. X'inhu huwa l-importanti mela? L-importanti huma żewġ affarijiet. L-ewwel, li noqgħod għassa, dak li jgħid San Pietru, kapitlu 5, vers 8. Hawn San Pietru juża xbija ħelwa ħafna ta' Iljun, jgħid, kunu meqjusa u għassu, il-għadu tagħkom ix-xitan, qisu ljun, jgħajjad, idur u jfittex lil min jibla. Ifqulu sħaħ fil-fidi. Intom tafu li ħudkom imxerdin fid-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess tbatijiet tagħkom. Imbagħad wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li sejħilkom għall glorja tiegħu ta' dejjem fi Kristu u nnifsu jerġa' jġeddidkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod. Tiegħu hija s-seta għal dejjem. X'inhi l-aktar ħaġa importanti mela? Li noqogħdu għassa. Li noqogħdu għassa għal xiex? Noqogħdu għassa għad gergir, għal ġudizzju, għal rid. Meta Alla jippermetti li l-attakki jiġu mill-oħrajn bħalma huma l-kritika, l-inġustizzja li minn xi daqqiet issir fuqna, lejra li tipprovokalna ħafna tbatija għax tistaqsi għaliex qed jgħiru għalija. Jiena irrid noqgħod għassa mix-xitan li x-xitan jipprovokali r-rabja, il-ġudizzju u l-qrid jew is-self-pity. Miskina jiena żventurata, mindu kbirt jien qatt ma ħamluni għax rawni brava wisq.
dejjem tawni mill-lar. Ekku toqgħod tibki lilek innifsek. Jew tiġġudika, jew tirrabja, misshom jistħu xaru każa. Irrid noqgħod assa minn dawn in-nasbiet, minn dawn l-iżgambetti tax-xitan. Ix-xitan jaf li ma huma l-weak points tagħna u allura jipprova jeqridna. Bħal il-jun jgħidilna San Pietru, idur madwarna. U għaliex idur madwarna? Biex jara lil min jibla. Noqdulu attenti. Ekku eżis semija, nieħdu dan it-talim anki tal-qaddisin meta jgħidu jekk il-majesta tiegħu irranġa l-affarijiet hekk, sinjal li dan hu li jaqbel għal kulħadd. Din hija l-viżjoni tal-fidi li jissalvak jew tkissrek f'dawn l-affarijiet. Jew li taraf li wara l-bnedmin hemm Alla u aħna forsi ngħidu x'Alla Alla dawk ma jaħmlunix. Iva, imma Alla anki li dewwa tiegħek, kapaċi jdawwarhom favurek, kapaċi jinqeda bl-emil ħażin tal-edewwa tiegħek, ħalli joħroġ il-ġid għalik. Alla u Alla, dan huwa l-erf. U għalhekk ma tirrabjax ovvjament. Min-naħa tagħna dak li jibqalna nagħmlu li naċċettaw kollox bil-qalb. U billi aħna nemmnu li hu jirranġa din il-ħaġa għal ġid, inkunu nistgħu naċċettaw u nuru dan anki b'emilna. Għax inkella tirrabja tritu ma triċ, inkella tibki, inkella tgerger, inkella teqret. Imma għaliex teqret, għaliex tibki, għaliex tirrabja? Għax waqaft inti fuq il-qoxra, waqaft fuq l-apparenza. Mulli lem il-qoxra, tarax biss dik il-persuna li qed tajrek, dik il-persuna li qed tejra lik. Tarax biss inti lil dik li qed tagħmillek ħajtek infern. Issa jekk tieqaf hemm tgħid imorru jixxejru huma u min għandhom. Jekk inti tmur imma il-hemm il-qoxra tgħid Alla jaf jinqeda anki b'dawn l-azzjonijiet ħżiena li forsi huma qed jagħmluhom b'intenzjoni ħażina veru, imma tħallix dak li qed jiġrilek jikkawżalek dispjaċir, tħallih xinkwitak. Ma jfissirx ma tħoss. Aħna maħniex tal-ġebel ta' itik li tibki, tweġġa, però tħallihom xinkwetawk. Mhux il-bnedmin li qed jagħmlu dawn l-affarijiet imma Alla li jaf x'inhu l-aħjar għalina u jirranġa l-affarijiet għal ġittana. Alla jmexxi kollox. Alla qed jerġa' jirrepetilna taħseb xejn. Jien qed immexxi kollox. U qed ikompli jgħid fejn m'hemmx imħabba, qiegħed l-imħabba u ssib l-imħabba. Meta jkollok xi dispjaċir fil-ħajja jew jinqala x'inkwiet, ftakar fi Kristu msallab u iskot. Ħares lejh u iskot. Għaliex tiskot? Ħalli huwa jkun jista' jgħalmek l-erf tas-salib li huwa importanti ħafna. Mela eżis semija biex nagħlaq, it-tiġrib ikkaġunat mill-oħrajn importanti ħafna li noqogħdu qassa ħalli ma ngergrux, ħalli ma neqirdux, ħalli ma niġġudikawx. U dan nistgħu nagħmluh biss jekk aħna narfu mmorru lemm il-qoxra u billi naraw li Alla qiegħed imexxi kollox. Hekk biss nistgħu ma niġġudikawx, inkella tiġġudika bil-fors, inkella teqred bil-fors. Imma jekk tmur lemm il-qoxra u taraf li Alla qed imexxi kollox, allura f'daqqa waħda tintela berf kbir u qaddis u paċi ġewwinija. Insellem lilek li kont magħna, il-paċi miegħek. Father, I place in